Il-Budget ta' s-sena diħla ser jirġa jara zida oħra fil pensjonijiet fil-waqt l ajnuna marbuta mal-pandemija ser tibqa d-dija sa' kemm laffarijiet jirġa wimurru l-ura normalita'. Il-Ministru għal-Finanzi Edward Cicluna indirizza sessjoni ta' konsultazzjoni qabel il-Budget ta' din s-sena, fejn mod virtuali l-publiku seta' jamel il-mistoqsijiet tijaw. Il-ministru ċikluna stqar li rridu ekonomija li tkompli tkabbar il-ġit imma -ja l-istil ta' ħajja tal-Maltin u għawċin. Dan wara li dan tal-pandemija kompla joħroċ l-importanza li tkabbir ekonomiku i kompli sarraf titib fl-istil ħajja tan nies Dwar il-pensionijiet il-ministru għal-finanzi stqar li dan il-gvern ser kompli s-sostanzja l-pensionijiet u għannota koll il-gvern u għaddaq li għamministrat taċċi tal-poplu, iżda stqar li l-gvern fl ħarsnin snin kien bil-laqal u għalek ser dak li ġemma sabiex l-ekonomija t għaddejja għaddeja il-ħajja t-kompli mot normali. Stqar li l-gvern mux ser ikun għetjir għal taċċi ġodda f'dan izmin. Fuq il-pensjonijiet u waspiega li dawn miex baxxi, izda fajizna għandek situazzjonijiet fejn kopja qed tajx fuq pensjoni wahda, walek il-gvern jara kif jindirizza din il-problema. Fil-budget li mis il-ministru ċikluna stqar li dan il-gvern ser ikompli fuq iż-żidiet li għamel f'dawn l-axħar seba snin konsekutivi. Kull sena wieħed jistenna iż Għanna għetnamlu l-istess ħagġa, nħabruħa fil-budget li ġej, però il-pensionanti maħom mistrieħ li dal-gvern għatmanisijom. Il-pandemija hija situazzjoni temporanja u ekst għar li l għan negoċi u ma mirati sabiex wara il-Covid kollu xi għan normal. Fuq skemi prezenti bħal dik ta' fit taxxa tal bol għal dawk li jixtru l ewwel proprjetà tagħhom u għastqar li l-gvern mandu l-ebda li dawn l-iskemi jitwaqfu. Meta mistoqsi jek dan il-Gvernux ser ikompli kunemma l-ħaddima u l-familji f'dan iż-żmien tal-pandemija, il-Ministru nota l-iskema tal-ajnuna fil paki jandirezzata biex tejn l-dawn l-istess familji għalli li la lajnuna ser tibqa f'miżuri ġodda imħabbra fil-budget. Spiegak fil budget ser daħħalna f'fazi oħra ta' għajnuna u dan wara l-pjanta riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 10 miljon euro il Roberta li kien il-Prim Ministru Robert f f'Ġunju li għadda. Il-Gvern qed jagħti kelma illi se jkompli jassisti l-settur privat, l-familji, l-negozji sal-aħħar, mhux sa. Musa bxar, Eh, ottubru, diċembru, marzu, le, sal-axħar, sa' kem jiġu l-affariet normal Dwar għawdex t tqar li din għzira irnexxina z-zom li jilan niffisa attrajenti, izda minħabba d-distanza li jawn bej Malta għawdex il-negozju barrani għadu jipreferi jinvesti f-Malta mill li fil-għzira uċija, u għapermetz ta' proġetti li naqsu l-spiza u l-skareċ ta' traġit li din il-problema tista tkun indirizzata, Spiega kif ma jkunx jagħmel sens jekk il-gżira ta' tletoljiet tkun imċaħda minn ċertu svilup, Għall li l-ambjent ser ikun priorità fil-budget tas s-sena d u anke se jintużaw fondi Ewropej li ġew allokati għal Malta mill-fond tar